Jinaqdu magħna Keyneside u Shirley Abela għall-aħħar darba tun din l-iskeda kif intom l-ewwel net. Sabu tajbin, sabu tajbin. Mela, l-istaġuni għamlu differenza fil-lop, ġifri fis-sens forsi xitwa aktar tiġbrok ġewwa u s-sajf forsi ħajrek toħroġ. Taraw forsi hemm xi statistika li tista' taffettwa jew le? Saċ le ma tagħmilx effett. Inti kif qed tgħid inti fix-xitwa tiġbrok ġewwa u tilab fil-kumdita ta' darek, għandek iċ-ċans tilab fil-kumdita ta' darek, u s-sajf toħroġ il-barra u xorta għandek ċans tilab f'dawn il-land-based gaming parlors, bħal kazinos, kwinet tal-lob u anke swali tat-tombla. Ġifieri li essaġġ differenza kbira fl-istaġuni ma jkunx hemm. Ok, il-Fondazzjoni għal-Lob Responsabbli, x'inhu l-pass li jmiss anke permezz ta' affarijiet ġodda li anke introduċejtu anke li ser tkomplu tintroduċu? Sawa, il-Fondazzjoni se tkun qiegħda ssaħħaħ l-irwol soċjali tagħha permezz tal-proġett Hu Azzjoni kontra l-Vizzju tal-Lob f'Malta. Bl-Ingliż Take Action Against Problem Gambling in Malta. Dan huwa proġett ta' €1,000,000 iffinanzjat mill-Fond Soċjali Ewropew. Se nkun qegħdin nagħmlu f'dan il-proġett. Dan il-proġett huwa maqsum f'riċerka, se nkunu qegħdin nagħmlu stħarriġ nazzjonali fejn jirrigwardja ħankun qegħdin niffukaw il-lenti din id-darba fuq il-vizzju tal-lob. Se nkunu qegħdin analizzaw persuni li jilagħbu b'mod rikreazzjonali, b'mod ta' divertiment, se nkunu qegħdin analizzaw persuni li ma jilagħbux, persuni li qegħdin f'riskju ta' vizzju tal-lob u persuni li sfortunatament għaddejjin mill-problemi marbutin mal-vizzju tal-lob patoloġiku. Imma mhux biss dan l-istħarriġ se jkun qed iwassal għal kampanja ta' għarfien biex inkunu aktar ta' għajnuna għan-nies li jkollhom bżonn l-għajnuna tagħna hemm barra u kif ukoll dan kollu se jwassalna għat-tieni fażi tal-proġett, il-fażi tat-taħriġ fejn aħna se nkunu qegħdin inħarġu imsieħba ewlenin fis-soċjetà tagħna li jiffaċċjaw persuni li jkunu għaddejjin mill-vizzju. Permezz ta' dan il-proġett aħna se nkunu qegħdin biex nirrepeti insaħħu inwessaw l-għajnuna tagħna għal persuni li tant għandhom bżonn, persuni li jsofru mill-karba soċjali tal-lob patoloġiku, karba li llum il-ġurnata l-għajnuna qiegħda hemmhekk. Shirley, min-naħa tal-proġett anke l-proġett li anke nedejtu, dan l-aħħar xhur anke tul xhur skolastiċi intom mortu anke fl-iskejjel. U anke dejjem sħaqtu anke fuq il-punt li tfal importanti li minn ta' żgħira jkunu monitored u importanti li jitalmu jekk ħajlabu għandhom il-ħin tagħhom u apparti minn hekk tafu ċert li anke tfal jistgħu jkunu prone illi meta jikbru jkunu suġġettivi anke li jaqbdu l-vizzju tal-lob. Anka kemm il-student forsi għandkom xi statistika kemm dortu skejjel studenti u x'ħareġ anke minn dan kollu li mill-parti tal-proġett. Mela, Marisa, kif sewet tajt, aħna diġà żorna il-fuq minn 1,700 student. Kien hemm drabi fejn ċertu talks kellhom jiġu kkanċellati anke minħabba mart, taf inti, il-bqija kieku dorn iktar u żorn iktar. Kien hemm ukoll ċertu skejjel tant kellhom l-events, il-calendar of events mimli li ma setgħux jilqgħuna dis-sena imma nispera li s-sena d-dieħla nkunu ġifieri qegħdin hemm li jilqgħuna. U x'etajiet pereżempju durtu studenti? Mela, aħna bħalissa din induru r-raba' sena, ġifieri qegħdin nitkellmu bejn 8 snin u 9 snin eħed tal-primarja. Però kelli domanda wkoll li jixtiequ anke klassijiet tal-5 u 6 sena wkoll. It-tfal magħrufin li dak li jħossu jgħiduh. Waqt li tkun qed nitkellmu ġieli skoprejtu xi problemi familjari pereżempju li jinnaf forsi l-papa jew il-mama għandha xi vizzju tal-lob
u joħroġ hemmhekk anke waqt li tkun nitkellmu tfal L-innoċenza tat-tfal. it-tfal kultant għalkemm ma jkunx jridu juru ma bla ma jridu anke jisibu persuna tal-fiduċja tagħhom u jgħidulhom jitkellmu magħhom mhux hekk. Iva, iva. Infatti jiena meta nżur dawn l-iskejjel ikun hemm toħroġ l-innoċenza tat-tfal. U tistaqsuhom pereżempju il-mama jew il-papa jilabux pereżempju biex taraw anke pattern tal-familja jew ma tidħolx f'dak id-dettall. Marisa, ngħidlek il-verità ma nidħolx f'dak id-dettall għax hemmhekk jidħlu affarijiet anke fejn tidħol ċertu psikoloġija li ma tridx tkisser it-tfal jew li t-tfal jibdew jaħsbu li ċertu affarijiet li tista' forsi lilhom tagħmlilhom ħsara. Allora tiffukaw anke fuq il-ħin tagħhom. Aħna iktar niffukaw li fuqhom innifishom li joqogħdu attenti huma. U jiena dejjem nisħaq ukoll meta nkun qed nagħmel it-tok li vera jkun hemm il-ġenituri magħhom jew inkella l-adulti magħhom, imma jridu jkunu huma li jibdew li jaraw li l-ħin ma jiskadux, ma jaqbżux ċertu ħin, jillimitaw. Hemm l-alarms, tista' tagħmel l-alarm illum. Jekk inti m'intix kapaċi iżomma l-alarm, allura tgħid lill-ġenitur li sa siegħa oħra jiġi u jwaqfek milli qed tagħmel, milli qed tilab. Ħafna mir-rispons ikunu tajbin. Infatti anke tarhom il-feedback li nieħu mill-istudenti jgħidu li jiena kif tiġi l-ma mitwaqqafni nitfi. Mbagħad ikun hemm oħrajn fejn jgħidu li jħobbu jilagħbu u ġili jieqfu imorru jagħmlu l-homework u jerġgħu jiġu jilagħbu. Però jiena dejjem ngħid u nisħaq li l-importanti li l-affarijiet tagħhom li huma vera importanti fil-ħajja tagħhom aħna f'daw it-tfal qegħdin naraw li l-affarijiet importanti x'inhuma il-homework, l-istudju fejn tidħol anke fil-familja li jridu jobdu ċertu regoli fid-dar. Ġifieri li anke tajthom ħin jagħmluhom. Tajthom ħin u wafqu. Eżatt. Tajb inżommu daqsxejn f'moħħna l-kuntant it-tfal jirrabjaw għax ikun hemm ċertu lob li tittilħaq tragward. Ġifieri jekk it-tifla tgħidlek pereżempju isma' baqa' li 2 minutes għax ħallina laqgħa l-logħba permettuhom la dawk it-2 minutes. Imma tajjeb li jkollok ħin, ġifieri tażel ħin fil-ġurnata illi t-tifla jew it-tifel ikollhom dak il-ħin allokat għall-lob. U mhux forsi għax illum ma kellux ċans nirdupjawlu l-għaqda, inti tieħi ħin jekk tilef dak l-slot tilfu għax inkella mbagħad ituli ħafna ħin u ġifieri jidħlu f'ċertu vizzijiet tfal. Tafu minn statistiċi forsi x'tip ta' lob iħobbu jilagħbu tfal jekk mhux lob numeriċi, lob ta' sfidi, jiena narhom daqsxejn ukoll hemm ċertu lob noqogħdu daqsxejn attenti minnhom. Lob ta' ġlitu hekk dawk ma tantx jogħġbuni jiena ngħid id-dritt. Isek tinstiga ċertu tella ċertu adrenalina żejda fit-tfal. Mhux hekk. Il-lob ivarja bejn lob ta' azzjoni, bejn lob ta' ħsieb, bejn lob ta' ċertu violenza wkoll ma nistgħux nħebbew wara subajna u ma nsemmuhomx daw il-lob. Aħna bħala fondazzjoni maħniex kontra l-itfal tagħna jilagħbu, anzi għandhom isibu l-ħin tagħhom ta' mistrieħ u l-ħin tagħhom fejn ikunu f'attività li jieħdu pjaċir. Aħna f'dawn il-presentations li tikkoordina l-kollega tiegħi Shirley Abela, nisqu daqsxejn fuq il-punt kif qed tajjeb ħafna inti Marisa l-importanza li t-tfal tagħna ikollhom ħin u jimxu ma' dak il-ħin. U l-lob ma jsirx l-unika priorità f'ħajjithom. U t-tieni ħaġa, l-aktar ħaġa importanti li t-tfal jilagħbu lob adattat għall-età tagħhom. Taqbel miegħi Shirley u fejn qed niżbalja korreġini ġifieri, il-lob ikollhom il-peggy fuq wara fejn aħna nisħu niftħu daqsxejn għajnejn il-ġenituri meta nixtru l-lob għat-tfal dawn il-video games aħna nimxu ma dik l-age li jkun hemm ma dik l-età li jkun hemm imniżżel fuq il-logħba biex it-tfal tagħna waqt li jkun qegħdin jirrilassaw u jilagħbu fil-ħin allokat għalihom jilagħbu logħba adattat għall-età tagħhom. U nsemmu wkoll biex il-ġenituri iżommu għajnejhom miftuħin fejn iħallu l-cards tagħhom il-pin number tal-cards ma jinformawx l-tfal bihom għaliex nisimgħu iva b'każi fejn ikun hemm abbużi mit-tfal stess. Nodu anke attenti għax illum il-ġurnata titfa' n-numru tal-kardu jgħidlek trid inżommulek il-computer ħalli nissejvjahulek. Importanti dawn l-affarijiet ma tħalluhomx għax
ikun aċċessibbli faċli biex anka tixtri. Allura b'din l-informazzjoni nippruvaw niftħu daqsxejn għajnejn il-ġenituri biex iżommu daqsxejn kontroll ta' ħin fuq it-tfal tagħhom. Ekku, aħna maħniex ngħidu li min jilab għandux vizzju, ma qegħdin nitkellmu fuq vizzi anka li sfortunatament it-tfal jistgħu wkoll mażmin jirriperkussjaw ruhom u jiġi vizzju, ġifieri fuq dak qed nitkellmu. Rigward l-adulti nagħtu daqsxejn in-numru fejn jistgħu jikkuntattjaw anke l-fondazzjoni għal rob responsabbli jekk tafu b'xi ħadd jew intom stess tħossu illi għandkom din it-tip ta' problema li mhix biss fuqkom ftakru qiegħda fuq kull membru tal-familja tagħkom. Intu għan ftit fejn jistgħu jikkuntattjawkom. Il-fondazzjoni tħaddem il-helpline 1777 dan huwa free phone linja id-dedikata solennement tal-vizzju tal-lob persuna li tħossa li għandha vizzju jew inkella persuni tal-madwar jistgħu iċemplu jitkellmu mal-istaff tagħna 24 siegħa kuljum u nisimgħu l-istejjer tal-persuna involuta. Barra mill-helpline tagħna 1777 għandna il-website tagħna wkoll għamilna daqsxejn ta' revamp kif jgħidu bl-Ingliż tal-website biex nagħmlu aktar user friendly www.rgf.org.mt bottom right hand corner għandkom l-option ta' chatline fejn persuna li forsi tiddejja issa ma leħena tista' tiċċettja wkoll iva u titkellem mal-istaff tagħna flok via telefon titkellem permezz ta' chatline. Jiena ngħidilkom grazzi minn qalb tanka tal-ħin illi iddedikajtu lil dan il-programm, mhux vera importanti. Jiena dejjem ngħid l-edukazzjoni ċavetta ta' kollox fil-ħajja u li wieħed anke jeduka ruħu kemm għandu jilab u li jkun jaf fejn hu il-limit tiegħu u tiegħu tal-familja tiegħu għaliex inti xi ħaġa li hija reperkussjoni fuq il-familja. Għalhekk grazzi tas-servizz anke li tajtu lill-programm Kalamita tul dawn l-aħħar xhur. Grazzi lilek Kejn u grazzi lilek Shirley. Se ngħaddu għal ftit momenti ta' telebej u mbagħad wara niltaqgħu mal-Ministru għall-Kultura u l-Ġustizzja, Dr. Owen Bonici li ser ikun magħna għal taħdita interessanti oħra.